Il-President ta' Malta kompla biżjara tiegħu fil-Ghana fejn hemm seta' jmiss bidejh il-frott tal-ġenerożità tal-Maltin, sptar illi tfassal grazzi għad-donazzjonijiet mill-inizjattiva Hope Exchange. Mario Cappello spjega lill-President u l-Sinjura Vella li l-Isptar Hope Exchange li beda jopera f'Ġunju tal-2016 joffri kura klinika lil dawk fil-bżonn, jiedu koll it-tobba lill-infermieri u lill-professjonisti fil-kura tas-saħħa, kif ukoll jisponsorja riċerka kollaborattiva avvanzata. Il-President faħħar u rringrazzja lil Mario Cappello għall-inizjattiva tiegħu biex iwaqqaf din il-faċilità u lill-istaff għall-ħidma eċċellenti tagħhom ma' aktar minn 60,000 pazjent fis-sena. Il-President Vella stqar li kien impressjonat ħafna bil-faċilitajiet li joffru servizz importanti lill-komunità u qal li dan huwa sinjal kostanti tal-ġenerożità tal-poplu Malti. F'Kumasi, il-President u s-Sinjura Vella kellhom udjenza mal-mexxejja tradizzjonali tal-Ashanti fil-Palazz ta' Manħija. Hawn George Vella reġa' enfasizza relazzjonijiet fit-tul u eċċellenti bejn iż-żewġ pajjiżi. Fil-waqt li saħaq fuq il-ħtieġa li l-iżvilupp taż-żgħażagħ u l-impjiegi jitpoġġew fuq in-nett tal-aġenda, il-President Vella qal li Malta hija wkoll impenjata bis-sħiħ li tagħti prijorità lill-iskambji bejn il-popli fil-qasam tal-edukazzjoni. Bħalissa hemm aktar minn 20 kumpanija bbażata f'Malta li operaw fil-Ghana jew li jesportaw lejha f'diversi setturi: prodotti tal-ikel, tessuti u oġġetti manifatturati u servizzi finanzjarji.